huma bosta tradizzjonijiet marbuta mal-Għid il-Kbir. F'dan il-jum il-knejjes ikunu karatterizzati mid-daq tal-qniepen li ħabbru l-qawmien mill-mewt ta' Kristu Rebbieħ. Dan wara li mill-ħamis fil-għaxija qatt ta' knejjes jagħmlu ċuqlajta kbira tal-injam li teħel mal-kampnar tal-Knisja u li tieħu post id-daq ta' dawn il-qniepen. Ma jistax jonqos l-att ta' nies li jattendu għal purċissjoni ta' Kristu Rxoxt sabiex bih ġarhom jaraw l-istatwa ta' Kristu Rebbieħ. Iżda ħafna huma dawk li jkunu qed jistennew l-aħħar parti tal-purċissjoni, hekk kif xi lokalitajiet issir il-ġirja tradizzjonali bl-istatwa tal-Irxoxt. Ma jonqosx ukoll l-ikel tradizzjonali marbut ma' din il-festa. Kulħadd ikun qed jistenna biex iduq xi figolla tajba jew inkella xi bajda tal-għid. Ħafna familji jagħmlu wkoll l-ikla tal-għid il-ħadd wara nofsinhar fejn it-tradizzjoni tkun li jissajjar il-ħaruf. F'dan il-jum bosta jsegwu lil Papa mill-Vatikan f'Ruma sabiex jawgura l-għid it-tajjeb lil bosta nies bil-lingwa tagħhom fosthom bil-Malti. Iżda għal min jaħseb li dawn it-tradizzjonijiet isiru biss fil-Gżejjer Maltin, ta' min jinnota wkoll li huma bosta l-pajjiżi fl-Ewropa u madwar id-dinja li jiċċelebraw l-Għid il-Kbir u jagħtuh importanza kbira. Waħda mid-drawwiet li tidher li hija komuni ħafna f'diversi pajjiżi Ewropej hija li f'Sibt il-Għid jinxtelu ħġejjeġ kbar fuq l-għoljiet jew inkella fil-ptieħi tal-knejjes. Għalkemm it-tradizzjonijiet huma simili ta' xulxin bejn pajjiż u ieħor, kull pajjiż jiċċelebra dawn il-ġranet bid-drawwiet partikolari u tradizzjonali relatati mal-kultura tal-pajjiż.